Iktar dikjarazzjoni jibsa minn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-aħħar kriżi politika illi qed iħabbat wiċċu magħha l-Prim Ministru Lorenz Gonzi. F'intervista online ma' Dr. Andrew Azzopardi, deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami jakkuża lid-deputat Franco De Bono illi jagħmel dawk li jsejjaħ bħala attakki mill-iktar kattivi kontra Carm Mifsud Bonnici u li għandu aġenda moħbija. Għal Fenekadami l-kritika li saret minn Franco De Bono ma kienx waħda ġenwina u għalih l-aġir ta' De Bono huwa inaċċettabbli. Iżid illi li kieku kien Prim Ministru huwa li Franco De Bono kien jaqaflu aktar kmieni meta bdew dawk illi Fenekadami sejjaħ il-pantomimi fil-Parlament. Beppe Fenekadami jagħmel ċara li jekk Franco De Bono jipprova jitlob li jerġa' jkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista huwa fl-eżekuttiv jivvota kontra. Fit-tweġiba immedjata Franco De Bono qal li jinsab ċerti li Fenekadami jkun f'minoranza jekk jivvota kontra li huwa jerġa' jkun kandidat nazzjonalista. De Bono akkuża lil Fenekadami illi ilu jagħtih fastidju għal snin sħaħ għal raġunijiet illi huwa ma jafx x'inhuma. Żied illi l-unika raġuni li jista' jsib hija lejra. De Bono talab lill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex jinvestiga lil Beppe Fenekadami għal ħsara illi dan għamel lill-Prim Ministru u lill-Partit Nazzjonalista nnifsu. Franco De Bono jistaqsi jekk Fenekadami kienx il-moħħ wara tkaxkir tas-saqajn illi wera l-Partit Nazzjonalista sabiex ikkundanna lil Herman Schiavone dwar allegazzjonijiet folots illi dan tal-aħħar għamel fuqu. Jekk dan huwa l-każ Beppe Fenekadami m'għandux jitħalli jkontesta l-elezzjoni ġenerali illi ġejja, jisħaq De Bono. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li l-ħbeberija bejn Fenekadami u Herman Schiavone hija waħda qawwija ħafna u Fenekadami ilu żmien twil jinbotta lil Schiavone bilan illi jsib l-appoġġ tiegħu biex jisfida t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Franco De Bono kummenta li Fenekadami jinsab irrabjat għaliex jaf li m'għandux ċans illi jkun elett kap tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant f'artiklu fil-ġurnal The Times, Simon Busuttil, il-mibgħut speċjali tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi, qal li l-Partit Nazzjonalista huwa partit maqsum u l-elettorat mhux lest li jafda partit fil-gvern jekk dan ma jkunx maqut. Busuttil jisħaq li wasal iż-żmien li r-realtà li l-Partit Nazzjonalista huwa partit maqsum tiġi aċċettata. Il-mibgħut speċjali tal-Prim Ministru kiteb li jekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jerġa' jingħaqad f'partit wieħed se jkollu żmien diffiċli ħafna qudiemu.